Il-pulizija bidlet il-mod kif tressaq l-qorti persuni akkużati bi prostituzzjoni, dan bilan li tkun iktar effettiva f'ħidmeta. Zvela dan l-ispettur ġew Buzuttil meta kienet ieħu sem fil-programm One News Breakfast, programm li matulu tkellem dwar il-metodi ġodda ta' prostituzzjoni li ma dawk tradizzjonali. Għaliex qabel kien hemm sistema fejn kull prostituta tiġi rrapurtata mal-ewwel mal-liġifieri t-nstab t-tlaja fit-triq t-ġi riportata. B'dinna s-sistema l-wahda daqxajn iktar li t-naqqas numri pero tkun kun iktar effeċienti. S-sistema użata saftita s-tini l-ukna t biex u pulizija jisfuma fi xejn bħafna jisbicċaw jħorġu l-liberati. Issa s-situazzjoni qed bidel. Għalix, din id-darba flok b'dajna n-rapporta u kull-prostituta kull-darba l-narawa. Din id-darba bdejna nipprovaw sistema <coughs> ġdida fej prostituta tara tliet darbiet u mbagħad rapporta u tirrapporta fuq dawk it-tliet darbiet, però tirrapporta darba. Allora statistikament jidher bħala numri li jkunu naqsu. Mentri fil-verità ikun qed isir l-istess xogħol għaliex inti l-akkuża toħroġha najdu l-obbirijat kontinuat. L-ispettur tkellem dwar kif il-persuni fil-prostituzzjoni ħafna drabi u manis li kunu għaddejn minn diffikultajiet jew ma jkollomx prospetti oħra fil-ħajja. Tant li l-izmin wara ċella fil-ħabs ta' kordin mux jgħamil differenza kbira. Dal-persuni ma azzjoni fil-konfront il-polizija? Ija, il-massimu tal piena jgħasit xur ħabs. Hemm ħafna minnhom illi aktar għal-kondotta taħħom. u mistax il-darba,